Matul l-ewwel 9 xhur tas-sena l-Gvern kompla jinvesti b'mod qawwi fin-netwerk nazzjonali tal-elettriku fejn ġew ikkummissjonati 47 substation ġdida li diġà qabżu l-miri stabbiliti għas-sena kollha. Dan l-investiment jagħmel parti mill-istrateġija tal-Gvern biex tissaħħaħ is-sistema tad-distribuzzjoni tal-elettriku u tibqa' affidabbli, reżiljenti u kapaċi tlaħħaq mad-domanda dejjem tikber. Biżjeda ta' aktar substations f'lokalitajiet differenti, l-Enemalta qed itejjeb l-effiċjenza u toħloq aktar flessibilità fin-netwerk. Barra minn hekk l-Enemalta qed taħdem ukoll fuq diversi proġetti ewlenin, fosthom il-bini ta' ċentri ta' distribuzzjoni ġodda fin-Naxxar u s-Siġġiewi, l-irdupjar tal-kapaċità taċ-ċentru tad-distribuzzjoni tal-Imsida, it-tkabbir fil-kapaċità ta' St. Andrews u l-estensjoni tal-switchgear fil-Mosta. Il-Ministru għall-Enerġija Mirjam Dalli żaret ix-xogħlijiet ta' substation ġdida f'Ħalaxa, fejn spjegat li b'dawn il-proġetti jitjieb is-servizz lill-klijenti. Hawnhekk f'Ħalaxa qegħdin nintroduċu ndaħlu substation ġdida. Fil-fatt il-pjanijiet tagħna tal-ammont ta' substations li ridna nilħu din is-sena diġà qbiżnihom u sal-lum diġà xelna 47 substation ġdida.